L-iskema tal-beħ tal-passaport Malti ġiet meqjusa bħala attività esposta għal riskju tal-ħasil tal-flus u finanzjament ta' terrorizmu. Dak kien konfermat permezz ta' ċirkolari mill-Financial Intelligence Analysis Unit l-FIU aktar kmieni din il-ġimgħa. L-FIU ħareġ din iċ-ċirkolari kif nhar l-erba' l-Kummissjoni Ewropea ippubblikat rapport dwar riskju teddid lis-suq komuni li joħroġ kull sentejn. Dan ir-rapport magħruf bħala Supranational Risk Assessment identifika 4 setturi ġodda li għandhom jgħaddu mingħajr bil u skrutinju aktar ibes minħabba r-riski li dawn is-setturi jġibu magħhom f'dak li għandu x'jaqsam ma' ħasil ta' flus minn attività kriminali jew finanzjar ta' terrorizmu. Wieħed minn dawn is-setturi hu propju l-iskemi ta' beħ ta' ċittadinanza. Bħalissa hemm 3 pajjiżi li għandhom dawn it-tip ta' programmi: l-Ungerija, Ċipru u Malta. Fir-rapport il-Kummissjoni Ewropea qalet li dawn it-tip ta' skemi jesponu lill-Istat membru u b'konsegwenza ta' dan l-Unjoni Ewropea kollha għal riski ta' sigurtà, ħasil ta' flus, korruzzjoni u evażjoni tat-taxxa. Dan ir-rapport jibni fuq rapport ieħor tal-Kummissjoni Ewropea maħruġ f'Jannar ta' din is-sena u li foka speċifikament dwar l-iskemi ta' beħ ta' ċittadinanza jew skemi ta' residenza. Dak ir-rapport ikkonkluda li dawn l-iskemi jesponu l-Istati membri u l-Unjoni Ewropea għal riski marbuta ma' sigurtà, korruzzjoni, evażjoni tat-taxxa u bħala mezz biex jiġu evitati regolamenti Ewropej. Barra minn hekk ir-riski jkomplu jiżdiedu minħabba nuqqasijiet serji ta' trasparenza u governanza ta' dawn l-iskemi fejn il-Kummissjoni rrappurtat li l-informazzjoni provduta mill-Istati membri mhux kompluta. Bħala eżempju, l-Kummissjoni Ewropea semmiet li informazzjoni dwar kemm kien hemm applikazzjonijiet u kemm minnhom kienu aċċettati jew miċħuda injieqsa jew mhux kompluta. Fil-fatt il-5 direttiva dwar il-ħasil tal-flus li għandha tiġi trasposta fil-liġi nazzjonali tal-Istati membri sa jannar li ġej iżżid l-iskemi ta' beħ ta' ċittadinanza bħala attività ta' riskju għoli u tpoġġi obbligu ta' skrutinju aktar rigorus fuq persuni minn pajjiżi terzi li applikaw għal drittijiet ta' ċittadinanza jew residenza u li jinxtraw permezz ta' investimenti kapitali, xiri ta' bonds jew proprjetà fi stat membru.